In-nisa fis-suq tax-xogħol kull ma jmur qegħdin dejjem jiżdiedu. Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li 7 minn kull 10 nisa f'Malta huma impjegati. Mill-banda l-oħra, studju ppubblikat mill-Istitut Ewropew għall-Ugwaljanza tal-Ġeneru juri li 8 minn kull 10 nisa f'Malta għadhom jagħmlu x-xogħol tad-dar fosthom tisir. Dawn ix-xejriet huma riflessi wkoll fi studju li għamlet il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza kif spjegat il-Kummissarju Rini Lajvira. Dwar karriri huma jaqblu t-tnejn li kollox huwa possibbli għat-tnejn. Avvanz kien hemm. Tgħid li ħaqna, eżatt le ma ħaqniex l-ugwaljanza. Minn statistika li ħarġu lajge 32% tan-nisa jieħdu ħsieb it-tfal u anzjani dipendenti u l-irġiel 16%. TVM News fittex il-fema ta' ġenituri dwar kif jaqsmu l-ħin bejnietom. Normalment iktar jiena l-ispeċi ta' li naħsel t-tifla, biddilla, namellhom xieklu, ir-rol tal-mala speċi ta' tisir jiena. Imma mbagħad hemm affarijiet oħra bħal eżempju ħasil tal-platti, ħwejjeġ, ma l-bqija ġifieri ngħidlek li aħna naqsmu x-xogħol tad-dar. Allura l-activities jieħodhom ir-raġel jiena nkompli d-dar bl-offert tad-dar u maż-żewġ tfal l-oħra. Fuq tindif il-mara. Fuq tisir jiena il-mara u tinqalax, dejjem niftehmu. Ġelen naddaf, ġelen sajjar, il-mara ġelet naddaf u ġelet sajjar, ġifieri naqasmu x-xogħol bejnietna. Mill-istħarriġ dwar is-suq tax-xogħol jirriżulta wkoll li n-nisa f'karigi ta' manager jammontaw għal 11,000, l-irġiel aktar mid-doppju. Il-Kummissarju Lajvira spjegat li dan huwa xhieda li l-pajjiż jeħtieġ jinvesti f'aktar miżuri favur il-familja. Inti tisma' nies jgħidulek, pereżempju, nies fil-livelli għoli isbata ma kienniex applikazzjonijiet minn nisa dawn ma jridux japplikaw, għaliex ma japplikawx. Ma jirrealizzawx li jekk inti qed naqshom il-possibilità li jkunu jistgħu jibbilanċjaw il-ħajja tad-dar max-xogħol ma jistgħux japplikaw. Temmettajt li l-pajjiż jeħtieġ li jibda jisfida l-mentalità li post l-irġiel huwa x-xogħol u n-nisa d-dar.